Ġew lura Malta l-20 pumpir Malti li fl-aħħar 15 talgħu jassistu lill-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili fil-Portugal fit-tifi ta' dawk li ġew deskritti bħala nirien kbar daqs l-infern ta' Dante. Ma' TVM News fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, l-Assistant Rescue Officer fil-Protezzjoni Ċivili Michele Sarlo istqar li jinsab sodisfatt b'din l-esperjenza li qal għalmet lill-pumpira Maltin tekniċi ġodda dwar it-tifi tan-nar fil-foresti. Spjega li fil-Portugal il-pumpira Maltin kienu fost l-oħrajn involuti f'ħidma delikata biex jiġu protetti xi villaġġi milli jersaq in-nar lejhom. Hemmhekk hemm in-nistana jaħdmu wara jitfu. L-esperjenza hija importanti ħafna, ovvjament għall-familja kulħadd hawnhekk għax għamilna t-tur tagħna kien ta' ġimagħtejn. Naqra missieħiva u mbagħad nerġgħu lura x-xogħol li hemm bżonn nerġgħu back to normal hawn Malta. Fost il-pumpira li waslu lura Malta wkoll l-Station Officers fil-Protezzjoni Ċivili, Alexander Vassallo u Luca Crisafulli. Kienu intensivi u ma stess arrew il-bieraħ li l-ikbar nar li kien hemm ġol Portugal tul dal-aħħar żminijiet. Naħseb at one go bajna sejrin fuq 3 tim sew. Meta ngħidlek 3 tim ovvjament tipprova dak il-famuż power nap tieħdu on the ground stess jekk forsi l-estate biċċa xogħol. Sakemm qed tistenna biċċa xogħol oħra forsi għandek kwart 20 minuta tintefa' mal-art tipprova tal-għajnejk. Dil-welcome hija t-turija li imbissjawna hekk. Huma waslu kelmtejn ta' kuraġġ lill-20 pumpir Malti li l-ħadd filgħodu telgħu il-Portugal biex ikomplu fejn ħalla l-ewwel grupp Malti. Sħabna fuq kuraġġ żommu 8 feet ma' xulxin bħalma dejjem għamilna. Ta' merħba lil pumpira fl-ajruport ukoll id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Coleiro li ma' TVM News istqar li din l-għajnuna li hi parti minn mekkaniżmu ta' solidarjetà fl-Ewropa setat tingħata mill-Protezzjoni Ċivili Maltija għax illum hi b'saħħitha biżżejjed biex tgħin lil pajjiżi ġirien tagħha li jkollhom bżonn l-għajnuna.